Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħabbar li jingħataw 4 vetturi ġodda tat-tifi tan-nar. Dawn il-vetturi huma mamra b'tankijiet li jesaw 1500 litru ta' ilma u 300 litru ta' foam. Huma mamra wkoll postijiet speċjali għall-apparat tan-nifs u lockers magħmula apposta. Il-vetturi iġorru sellum ta' 10 metri u nofs u l-aktar apparat ġdid ta' salvataġġ li jaħdem bil-batterija biex ix-xogħol isir iżjed malajr b'mod aktar sikur u effiċjenti, speċjalment f'sitwazzjonijiet fejn kull sekonda tot. Net News tkellem ma' Peter Paul Colero, id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, li spjega li d-daqs ta' dawn il-vetturi jiservu biex jaslu minn post tal-ieħor aktar malajr. Għandna fire engines li huma eżar minn daw, imma ma jkunx fihom l-istess ammont ta' ekwipaġġament. Din fiha kollox li jkun fiha il-kbira imma hija eżar. Hemm sistema kif qed jitpoġġa anke t-tamir biex kemm jista' jkun jillimita il-sajz tal-vettura u hekk aħna nkunu nistgħu naħdmu aħjar b'mod iktar effiċjenti. Colero spjega wkoll li dawn se jkomplu jgħinu lid-dipartiment fil-ħidma tagħhom. Kif fost l-oħrajn kienet evidenti fl-aħħar jiem wara żewġ nirien industrijali u l-ħsarat marbuta max-xita u r-riħ qawwi, inkluż l-ħsara kkaġunata mill-maltempata ħeri. Intant matul din il-konferenza intqal ukoll li matul is-sena 2025 is-CPT assistew f'6,600 każ.